L-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq ix-xogħol għandha ċentru ġdid infassal biex joffri edukazzjoni u taħriġ ta' livelloli dwar is-saħħa u s-sigurtà bilan li jrawwem b'kini aħjar lil ħaddiema lil min ħaddem u lil professjonisti fis-setturi kollha. Fl-inawgurazzjoni il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-settur tal-Kostruzzjoni, Jonathan Attard, qal li l-inawgurazzjoni ta' dan iċ-ċentru huwa xhieda ta' dak li sejjaħ l-impensot tal-Gvern favur is-saħħa tal-ħaddiema. Żied jgħid li dan huwa żvilupp ieħor tanġibbli fi proċess sħiħ ta' riformi li għaddej f'dan is-settur. Issa għandna ċentru li mhux biss huwa opportunità ta' aktar taħriġ speċjalizzat lill-istess uffiċjali u impjegati tal-awtorità imma anke lil dawk li jiġu esternament mill-awtorità. B'tali mod li nkomplu nattiraw aktar standards għolin. Ġie spjegat li ċ-ċentru ta' taħriġ se joffri korsijiet li jvarjaw minn sessjonijiet introduttorji ta' għarfien għal taħriġ speċjalizzat f'setturi ta' riskju għoli bħal kostruzzjoni, is-sustanzi perikolużi u s-sigurtà tal-makkinarju. Il-programm ta' taħriġ li ġie varat ikopri kemm teorija kif ukoll esperjenza prattika u għarfien ta' dipartimenti differenti li jiffurmaw l-OHSA bil-possibilità wkoll li jiksbu għarfien espert dwar kif isiru spezzjonijiet, l-investigazzjonijiet tal-inċidenti, l-infurzar tal-liġijiet u l-evalwazzjoni tar-riskju. Il-kap eżekuttiv tal-OHSA, Josiane Kutajjar, qalet li ċ-ċentru huwa turija tal-importanza li l-awtorità tagħti lill-edukazzjoni. Qed ninvestu kemm fl-awtorità kif ukoll fis-settur u fin-nazzjon minnu nnifsu biżjed kompetenzi fejn tidħol is-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema tagħna. Il-qoddim iċ-ċentru ta' taħriġ tal-OHSA ser ikopri temi oħra bħal l-immaniġġjar tar-riskju diġitali, l-intelligenza artifiċjali, is-saħħa mentali u r-riski psikosoċjali.